Aktar minn 8,900 student irċivew ir-riżultati tal-eżamijiet tal-livell ordinarju kif ukoll dak avvanzat u intermedjarju, b'studenti li qegħdin fis-seba' sema jiċċelebraw is-suċċessi li kisbu fl-eżamijiet u oħrajn li huma kemmxejn iddiżappuntati bil-marki li ġabu. Fil-livell ordinarju, aktar minn 71% tal-istudenti għaddew mill-Ingliż, billi ġabu marka minn grad wieħed sa 5. Fil-matematika għaddew 57%, jew ftit aktar minn 2300 student. Fil-Malti għaddew aktar minn 2400 student, iżda weħlu aktar minn 1100. Fil-fiżika għaddew kważi 2 minn kull 3 studenti li għadu għall-eżami. Imqabbla ma' riżultati miksuba s-sena li għaddiet, kien hemm titjib fis-suġġetti tal-Ingliż bżieda ta' 1.5%, kif ukoll fil-matematika bżieda ta' 3% li xorta waħda baqa' l-aktar suġġetti li ħabbat lill-istudenti. Fil-Malti kien hemm tnaqqis ta' 2.4%. Imqabbel mal-aħħar 5 snin, jirriżulta li l-istudenti ġabu marki ferm aħjar fil-grad 1 u 2. Apparti r-riżultati fil-livell ordinarju, 3,805 studenti għadu għall-eżamijiet tal-livell avvanzat u intermedjarju. 1,670 minnhom ġabu s-suġġetti meħtieġa sabiex jitlu jistudjaw f'istituzzjoni post-sekondarju. One News tkellem ma' Mario Buġejja fejn spjega dwar l-importanza li l-istudenti li m'għaddewx mill-livell ordinarju jattendu għal klassijiet ta' reviżjoni bla ħlas. Għalkemm student ma jkunx forsi ġab marka tajba jew ma jkunx għadda minn dawn il-suġġetti tas-sekk, daqshekk ma jridx jaqta' qalbu imma jrid iħares il quddiem għandu okkażjoni tajba biex f'sitt ġimgħat jipprepara ruħu, jagħti l-għalmu tiegħu biex imbagħad ikun preparat għall-eżamijiet. Dejjem hemm triq li qed joffriha fil-fatt il-Youth Guarantee biex tipprepara ruħek u iġġib il-marka li tixtieq. Din is-sena, is-suġġetti vokazzjonali rreġistraw riżultati eċċellenti bi 78% jgħaddu mill-eżami.